Tajb is-suġġett illum huwa kompluti fi Kristu. Kompluti fi Kristu. L-Apostlu Pawlu ma kienx wieħed li joħlom, jaspira u mbagħad ma jagħmel xejn. Al kontrarju, dak li xtaq għalih innifsu u anke l-Kristjani ħutu afdati lilu kien lest jitħabad u jistinka biex jaraħ iseħħ. F'dawn il-frus, osra, Pawlu jgħidilna żewġ affarijiet. Jgħidilna x'kienet l-akbar xewqa tiegħu għall-insara u wkoll x'kienet jagħmel biex jara x-xewqa isseħħ, issir realtà. Għal dan ukoll nitħabad sabiex nippreżenta lil kull bniedem komplut fi Kristu. Mela, xtaq u ħadem biex jara d-disċipli jsiru kompluti fi Kristu. Forsi mhux ukoll din hija xewqa ta' kull pastor fidil li jara il-membri tal-ġemgħa jsiru kompluti fi Kristu. Pastor fidil l-ikbar xewqa tiegħu mhix li l-Knisja tintela', mhix li jkollu ammont ta' flus il-bank, mhix li jsir popolari u kulħadd iċabċablu, le. Ma pastor fidil l-ikbar xewqa ta' ħajtu huwa li jara il-membri jsiru kompluti fi Kristu għalhekk jitħabad. L-impenn tiegħu għalhekk jippriedka, għalhekk jipprepara, għalhekk jiltaqa' mal-membri one on one biex jgħinhom ħajsiru kompluti fi Kristu. Tajb nifhmu xi tfisser ukoll din il-frażi kompluti fi Kristu għaliex l-Apostlu fil-kitbiet tiegħu jinqeda b'diversi kelmiet u frażijiet simili biex waslinna dil-verità u tajb nifhmuha naqra aħjar. Ma nsemmu xi wħud minn dal-passaġġi fejn jgħinuna nġibu stampa aktar ċara xi tfisser li disċiplu jsir komplut fi Kristu. Pereżempju l-Galatin jgħidilhom li hu kellu jerġa' jitħabad sama Kristu jissawwar fihom. Kristu jieħu l-forma fihom. Jew aħjar huma jsiru l-forma ta' Kristu. Lir-Rumani jgħidilhom l-istess ħaġa bi kliem ieħor. Tkunux ikkonformati ma' id-dinja, iżda kunu trasformati bit-tiġdid ta' moħħkom. Tħallux id-dinja tagħmilkom l-istess forma tagħha, tippressakom f'dik il-forma, ma le kunu trasformati f'forma oħra, fil-forma ta' Sidna Ġesu Kristu. U f'post ieħor Rumani jgħidilhom ilbsu s-Sid Ġesu. Kristu tagħmlux ħsieb bil-quddiem biex tigratifikaw il-leblibiet tal-laħam. U anke l-Efesin jeżortom bl-istess ħaġa, neħħu l-bniedem il-qadim u jkomplu ilbsu il-bniedem il-ġdid. Taraw dawn huma kollha frażijiet li jgħinuna nifhmu x'jiġifieri nkunu kompluti fi Kristu. U mbagħad il-Filippini jkbilhom ħajkolkom din l-attitudni fikom li kienet ukoll fi Kristu Ġesu. Li tkun komplut fi Kristu jfisser dan kollu u anke jfisser aktar. Jfisser li mhux aktar jien ngħix imma Kristu jgħix fih. Fid-disajnijiet spiss kont tara l-kliem WWJD fuq xi sticker ma' karozza jew min jiftakar kienu moda u kien hemm ħajbi fuq il-brazzoletti mod speċjali fil-Kristjani fl-Amerika. WWJD. What would Jesus do? Issa ħafna dak iż-żmien kritikawhom. Għax saru ħafna abbuż u kien hemm ħafna ħajb żejjed u dil-frażi qiswa abbandunajnija u nsejnija. Urdu noqogħdu attenti anke aħna meta nħarsu lejha u nifhmu għaliex vera din mistoqsija tista' tkun inna tajnuna. What would Jesus do? Sakemm nifhmu illi qed nirreferu għal karattru ta' Ġesu. Okay? U mhux għal dawk il-ħwejjeġ marbutin mal-missjoni s-sejħa tiegħu, mela fil-prattika li jiena u inti nimbidlu nsiru kompluti fi Kristu, tfisser li tistaqsilek innifsek matul il-ġranet tal-ħajja tiegħek. Ġesu jitkellem bil-mod li qed nitkellem jien, juża t-toni li nuża jiena imma tal-familja fuq ix-xogħol. Ġesu jara tal-programm li jien qed nara, jaqra din-letteratura li jiena nħu pjaċir naqra. Ġesu jiddedika ħin daqs kemm qed niddedika jien f'din l-attività partikolari u mistoqsijiet simili. Mistoqsijiet simili. Irridu nħarsu lejn ħajjitna l-aħwa u naraw hemm xi erja li ma taqbilx mal-karattru ta' Ġesu. Rajt li dak li qed nagħmel
Ġesu ċertament ma jagħmlux. Hemmhekk nibda ninduna li hemm areas fejn għadni m'iniex ikkonformat mal-karattru ta' Kristu u allura għandi bżonn ninbidel. Jekk insib xi atteġġament, xi attitudni, xi drawwa fil-ħajja tiegħi illi ma jaqblux mal-karattru ta' Ġesu, allura li nsir komplut fi Kristu ifisser li rid ninbidel f'dik l-erja. Ħalli dik l-erja ssir tixbaħ aktar l-attitudni u l-karattru ta' Sidna Ġesu Kristu. Mela allura rrid nara kemm xi vizzju irrid neqirdu, irrid neħħ minn ħajti. Jekk hemm xi dnub rebedut, irrid nelbu, nimmortifika l-ġisem tiegħi. Nbiddel dik l-attitudni, dik li mġiba ħażina biex insir aktar nixbaħ il-karattru ta' Sidna Ġesu Kristu. Allura nsir aktar komplut fi Kristu. Mela l-aħwa din hija x-xewqa tal-apostlu għall-Kristjani. Ewa xewqa dominanti qawwija li jsiru kompluti fi Kristu, jixtieq jarhom qed jiġu trasformati. Jixtieq jarhom qed jimmaturaw, ma jibqgħux trabi spiritwali. Jixtieq li ħsibijiethom, kliemhom, l-attitudnijiet tagħhom isiru jixbħu jirriflettu il-karattru tal-mulej Ġesu Kristu. Jixtieq li f'ħajjithom jara jispikkaw il-frott tal-Ispirtu, l-imħabba, eċċetera. Dan huwa x-xewqa dominanti tal-Apostlu għall-Kristjani. U nista' ngħidilkom u naċċertakom li anke din hija x-xewqa tal-pastor. Hija x-xewqa tagħna l-għalliema li narawkom issiru kompluti fi Kristu. Imma hija x-xewqa tiegħek din għalik innifsek. Hija x-xewqa tiegħek għalik innifsek, tixtieq int għal ħajja tiegħek li ssir komplut fi Kristu b'dal modi li semmejna. Tajb kull wieħed u waħda minna nagħmlu ħanajtek eżaminazzjoni malaj. X'inhi l-ikbar xewqa ta' ħajtek illum? Kull kolli ġibek hawn ngħidlek is-sajd li mill-ewwel. X'tixtieq l-aktar f'ħajtek? Mhux ħanagħmel ħafna eżempji, jekk kien ġuvni tixtieq tfajla l-iktar, kien tfajla tixtieq ġuvni, jekk kien student tixtieq li jkollok karriera, suċċess, jien naf. X'inhi hija l-akbar xewqa ta' ħajtek illum? L-aħwa mistoqsija bħal din importanti li nistaqsuha u miġbuha. Għaliex bħala Kristjani ix-xewqa li ssir tixbaħ lil Kristu trid tkun aktar qawwija minn kull xewqa oħra, anke jekk huma xewqat tajbin, mhix qed ngħid li dawk li semmejtu oħrajn huma ħżiena, imma ma jistgħux ikunu dik ix-xewqa li tiddomina l-iktar xewqa qawwija, l-ikbar desiderju f'ħajtek. Le, l-ikbar desiderju ta' Kristjan hu li jsir komplut fi Kristu. Din l-ikbar xewqa tal-Kristjan. U ebda xewqa oħra ma jmissa tiddomina fuqha. L-ambizzjoni ta' kull Kristjan veru hi propju dan li jara l-Kristu jissawwar fih. Eli jneħħi l-bidem il-qadim u jilbes il-ġdid. ċertu vizzi u dnubiet irid neħħihom minn ħajja tiegħu. Minflok jaċċetta d-djufija u huwa x'inek, le, irid jara kif jagħmel u jelibha u jkissirha u jinbidel. Irrid jakkwista dik l-attitudni li kienet fis-Sid Ġesu għalih innifsu personalment. Dan hu dak li l-aktar jixtieq Kristjan veru, moħħu waħlu fih. Deċiż, determinat, leh jaspira li jsir komplut fi Kristu. Jekk kiex din l-ikbar xewqa ta' ħajtek, illum inbiss tista' tgħid. Inbiss tista' tgħid. U jalla tweġibha, u jalla tkun. Però kif għadna fil-bidu Pawlu ma kienx wieħed illi joħlom u jaspira u mbagħad ma jagħmel xejn. Kien lest jitħabad, kien lest jistinka biex jara xewqa ssir realtà. Okay, u kien lest jitħabad bil-qawwa. Fil-fatt jgħidilna għal dan lan ukoll nitħabad billi nitqabad skont il-qawwa tiegħu li topera fija bis-seta. Żewġ kelmiet użati hawn li jagħtuna stampa ta' sforzar, effort kontinu, nitħabad, naħdem ibes, nagħmel l-almu tiegħi ġifieri, l-aħjar li nista' u anke nitqabad. Nissara ġifieri, nikkumbatti, nissielet. Ġili użata b'mod litteru li tikkompeti biex terbaħ premju. U ġili użata wkoll li tissara m'avversarju, wrestling. Daw iż-żewġ kelmiet huma importanti ħafna l-aħwa le. Pawlu mhux biss xtaq, mhux biss ħolom, imma tħabad.
u sara biex dak li xtaq għal innifsu u għal Kristjani isir realtà. Isemaw, vers wara da li qrajna, għax irridkom tkunu tafu x'taqbida kbira għandi għalikom u għal dawk fl-Odikeja u għal dawk kollha li ma rawx il-wiċċi personalment. X'taqbida kbira jitħabat. U l-Galatin, tfal eżis li għalikom nerġa' nweġġa' fil-ħlas. In-nisa. Nerġa' nweġġa' kien qallhom illi hu wellidhom u issa ġdvijaw mill-Vanġel għandu bżonn jerġa' jwellidhom dak l-uġieħ. Dak l-uġieħ, dak l-isforzar. Mhux qed nitkellmu dwar naqra sforz, nofs qalb, kultant, meta jkollok aptit, mhux fuq hekk. Imma biex jilħaq dan lan kien lest jaħdem jibes, bruħu b'ġismu, jitħabat kontinwament, kemm jiflaħ. Ekk ukoll il-Kristjan veru mhux biss għandu din ix-xewqa li jsir komplut fi Kristu u joħlom li xi darba jara ssir realtà, però wkoll isibu jirsisti, jisibu jistinka b'enerġija ħalli jara ssir realtà. Darba minnhom kien hemm artist żagħżugħ u waqaf quddiem pittura kapolavur, ċassa. U ħdeh kien hemm l-artist u kritiku tal-arti John Ruskin. U da żagħżugħ qallu mhux li kont kapaċi nqiegħed ħolma bħal dik fuq it-tila. Ħolma fuq it-tila qallu ħatfu. Ħolma fuq it-tila qallu biex tpoġġi ħolma tiegħek fuq it-tila trid tagħti 10,000 daqqa ta' pinsell. Mela ħolma fuq it-tila, kemm ħolm sabiħ laħwa, kemm xewqat nobli imutu fl-imħuħ tan-nies għaliex ma jagħmlu xejn. Kemm xewqat nobli ma jsirux realtajiet għaliex hemm nuqqas ta' sforz biex jagħmluhom realtà. Ħafna jippreferu dak li hu ħafif. Dak li ma jitlob minnhom ebda sforz, dak li jażlu, qatt ma jissaraw mal-ħwejjeġ tqal, jaħarbu kull attività, kull impenn li jitlob minnhom sagrifiċċju. Fejn hemm iċ-ċaħda tagħhom infushom, allura dik għalhekk. Kollox easy going. Dak li ma jisforzanix, ma jiċċalenġjanix, dak nażel. Dawn huma ħafna nies. Mhux għalhekk ma jelħqux ċaċet għoljin dan nies. Mhux għalhekk għaliex mhumiex lesti li jixxabtu. Biex jilħqu dawn il-ċaċet. Iħadnu ambizzjonijiet u xewqat, però huma xewqat u ambizzjonijiet li jgawdu l-vittorja mingħajr il-battalja. Ambizzjoni illi ssib id-deb mingħajr ma tħaffer għalih. Ħudu kemm Kristjani, forsi intom infushom jixtiequ jsiru aktar mitla tal-Iskrittura, kemm nixtieq. Imma mbagħad mhumiex lesti jagħmlu sforz u jistudjawha u jsibu l-ħin biex jaqrawha, jfittxu u jindagaw, mhumiex lesti. Kemm Kristjani pereżempju jixtiequ jelbu xi vizzju xi dnub. Kemm nixtieq neħles minn dan id-dnub, minn dan l-attitudni ħażina, kemm nixtieq, ma mbagħad. Mhumiex lesti jħallsu l-prezz, iċ-ċaħda tagħhom infushom, l-immortifikar tal-membri ta' ġisimhom, li jsumu u jaraw x'jagħmlu biex jeħelsu minn dak id-dnub u ma jilqu qatt xejn. Jixfu dak il-bniedem li jixtieq isir sinjur, ma mhux lest ixammar, jaħdem, iġemma, le. Joqgħod jistenna li jireċ xi kemm xa flus biex isir sinjur f'kolb. Mhux hekk l-aħwa. Billi wieħed sempliċement joħlom, billi wieħed sempliċement jixxenna, mhu ħajipproduċi xejn. Xejn, assolutament xejn. Il-ħwejjeġ ta' siwi, anke fid-dinja, il-ħwejjeġ ta' siwi b'mod speċjali li ssir komplut fi Kristu jinkisbu biss bit-taħbit, bis-sarar, bl-impenn u bl-involviment b'enerġija tiegħek. Kif jgħidu, ma tistax tgawdi omlet jekk ma tkissirx xi bajda jew tnejn. Jekk tridu tottienu xi ħaġa verament utli u ta' valur bħalma hu t-taqdis personali tagħkom, jeħtieġ ikolkom mhux biss xewqat sbieħ, riżoluzzjonijiet, aspirazzjonijiet, imma tridu tagħmlu sforz. U mhux sforz kultant, kemm, però tridu tinvestu l-ħsieb tagħkom, tinvestu l-enerġija tagħkom, aktar ħin,
irridu tagħmlu l-almu tagħkom, tisfurzaw biex timxu l-qudiem, taħdmu b'ruħkom, jiġifieri u b'ġisimkom. Dan hu t-tagħlim bibliku l-aħwa rigward it-taqdis personali tagħkom. Jekk tridu ssiru kompluti fi Kristu Alla din hija x-xewqa dominanti, ma taslux mingħajr taħbit, mingħajr sfurzar, mingħajr stinkar, ġurnata wara ġurnata. Issa fl-Iskrittura nsibu wkoll tagħlim ċar. Illi Alla mhux qed jistenna li xi ħadd isir komplut fi Kristu bis-saħħa jew l-ħila tiegħu biss. Zakkarija 4:16. La bil-ħila u lanqas bil-qawwa imma bl-Ispirtu tiegħi jgħid il-Mulej. Innotaw, jekk qattu attenti, kif l-Apostlu f'dan il-vrus jiddikjara li hu jitħabad, mela le, jitqabad u jistinka biex jara x-xewqa tiegħu isseħħ u bħalu jagħmelek u l-Kristjan. Però jistqar ukoll jeħtieġ il-ħidma potenti tal-Ispirtu Santu li taħdem fih. Għal dan lan ukoll nitħabad, billi nitqabad skont il-qawwa tiegħu li topera fija bis-seta'. Skont il-qawwa tiegħu li topera fija bis-seta'. U fl-ewwel Korintin 15, jirrepeti l-istess sieb, vers 10, imma bil-grazzja t'Alla jien li jien. U l-grazzja tiegħu lejja ma kienitx għal xejn, anzi stinkajt iżjed bil-kotra minnhom kollha. Frattant mhux jien, iżda l-grazzja t'Alla li kienet miegħi. U minn ma jafx Filippini 4:13. Kollox nista' nagħmel permezz ta' dak li jiffortifikani. Min xi darba iddeċidew tissieħa bis-serjetà u jieħaddan din ix-xewqa fil-ħajja tiegħu, m'għandux bżonn min jikkonvinċih dwar il-verità. M'għandux bżonn xaħat jikkonvinċih kemm jeħtieġ qawwa sopranaturali, qawwa biex kuljum jirreżisti t-tentazzjoni, jaf li mingħajr il-qawwa jaqa'. M'għandux bżonn min jgħalmu ħanajtek u jiftaħlu għajnejh li mingħajr il-qawwa mhuwiex ħajkun qalbini biżżejjed biex jagħti xhieda f'did-dinja. Id-dinja li kontinwament intimidana u tbeżżana biex tal-inna ħalqna, m'għandux bżonn jikkonvinċih xi ħadd dwar il-neċessità tal-qawwa biex ma jgħix fil-li jagħmel it-tajjeb, fil-li jibqa' impenjat, fil-li jservi attendi fil-Knisja, jaf li mingħajr il-qawwa t'Alla l-isforzi kollha tiegħu jisfaw fix-xejn. Ħajdu li intom, min minna kapaċi jagħmel dan bis-saħħa tiegħu waħdu, min minna. Għaw xi ħadd bulin ngħidu hekk, ħadd naqgħu dejjem naqgħu, ma jirnexxinniex bis-saħħa tagħna biss. Hawn l-Apostlu jgħid nitħabad u nitqabad imma skont il-qawwa tiegħu. Okay? Nitħabad u nitħabad imma skont il-qawwa tiegħu. Qed jitkellem dwar żewġ affarijiet li jiġru ġifieri simultanjament. Xi ġifieri? Żewġ affarijiet li jiġru fl-istess ħin. Orajt ħodu eżempju, qed tisemgħu l-vuċi amplifikata tiegħi. Mela qed nitkellem u l-mikrofon imma wkoll hemm is-sound system qed taħdem simultanjament flimkien. Jiena nitkellem hemm il-mikrofon u s-sound system li qed tamplifika biex tisemgħu aħjar. Jew biex nieħdu eżempju forsi mill-Iskrittura meta Pietru kien fid-dajsa wara l-Ġesu miexi fuq il-baħar. Ħa niġi ħdejk. Ejja, hemm il-qawwa. U Pietru qam, ħareġ mid-dajsa u beda miexi. Fl-istess ħin, u mexa fuq il-baħar, fl-istess ħin ejja l-qawwa ta' Ġesu u l-attività u l-azzjoni ta' Pietru. Mela, jeħtieġ nagħmlu l-parti tagħna, naħdmu u nitħabtu, imma l-Ispiritu Santu wkoll irid jagħmel ix-xogħol tiegħu fina. Mhux kollox jiddependi fuqna u lanqas ma jiddependi fuqu li jagħmel kollox. All right? It-tnejn huma neċessarji, it-tnejn isiru flimkien, fl-istess ħin. Hemm l-ambizzjoni tagħna, ix-xewqa kbira tagħna li nsiru kompluti fi Kristu, l-ewwel net irridu naraw li hija l fuq minn kull xewq oħra. Imbagħad irridu naħdmu u nirsistu biex naraw għas-seħħ imma wkoll irridu l-qawwa tal-Ispiritu Santu li topera fina biex naraw għas-sir realtà. Għaliex mingħajra l-isforzi tagħna jisfaw inutli. Isemgħu l-Apostlu post ieħor, 2 Korintin 3:18. U aħna lkoll b'wiċċna mikxuf naraw isu f'mera l-glorja tas-sit.
qed inkunu trasformati fl-istess immaġni tiegħu, tarawha, qed inkunu trasformati fl-istess immaġni tiegħu minn glorja għal glorja bħalma mingħand issid l-Ispirtu. Bħalma mingħand issid l-Ispirtu, ġifier dan ġej mingħand issid li hu l-Ispirtu. Bekk isseħħ it-trasformazzjoni tagħna, bekk insiru kompluti fi Kristu biex taħbit tagħna imma bħalma mingħand is-sid. L-aħwa l-mulej is-seħħa l-kull Kristjan għamililna ċara. Għamililna ċara u tajjeb illi niftakruha. Rumani 8:29. Alla predestina lil daw kollha li sejjaħ għal xiex biex ikunu konformati mal-immaġni tibnu. Ifmuha tajjeb di. Irċivuha. Kemm nitolbu għar-rida tal-Alla, s-seħħa tal-Alla, l-ħajja tagħna, ismawha. Alla predestinak jekk int Kristjan biex tkun ikkonformat mal-immaġni ta' ibnu, biex issir komplut fi Kristu, biex Kristu jissawwar fik, biex inti jessir tixbaħ lilu fil-karattru meraviljuż tiegħu. Ma sejħilniex kif jaħsbu xi wħud biex jirranġana għal-ħajja tagħna, biex ma nibqgħux daqshekk ħżiena daqskemm konna, biex ma nsirux ħżiena, ma nkunux ħżiena daqs il-kumplament tan-nies, daqs il-ġirien, le nsiruna aħjar. Ma sejħilniex għalhekk Alla. Ma seħinniex biex forsi qed neħħi xi vizzju żgħir ovvju li kellha fil-ħajja tiegħek u taqafhem daqshekk. Is-seħħa tal-Alla hija ogħla minn hekk. Is-seħħa tal-Alla Kristjani hija isbaħ minn hekk. Hija aktar nobbli minn hekk. Hija ħafna aktar. Is-seħħa tal-Alla lik huwa propju dan li ssir komplut fi Kristu biex jagħmlek tixbaħ il-libnu biex min jintaqa' fik miegħek mhux jara lilek imma jara l-Kristu bil-mod li inti ġib ruħek, bil-kliem tiegħek, bl-attitudni tiegħek. Ma jarax lilek, jara l-Kristu għaliex inti tkun ikkonformat u trasformat f'ibnu. Mela l-insiru kompluti fi Kristu jmissa tkun ix-xewqa dominanti tal-ħajja tagħna. L-aħwa llum il-mulej f'imħabtu ta' missier qed jistedinna l-kol, qed jagħmilna stedina biex nieħdu deċiżjoni soda b'konvinzjoni illi npoġġu l-ambizzjoni li nsiru kompluti fi Kristu fuq kull xew oħra. Din hija s-seħħa tal-Alla, din hija l-istedina. Ara li x-xewqa li inti ssir trasformat kun l-ewwel qabel kull xew oħra li jista' jkollok. U qed isejħilna l-kol biex niddedikaw lil nfusna sabiex issa li x-xewqa naraw li ssir realtà. Ma tibqax biss ħolma, trid tiddedika lilek innifsek. U dan ma jseħħx billi noqgħod nixxenna u noħlom bi noqgħod nixxaħxaħ relax le. Irid inkun lest li nitħabad, irid inkun lest li nistinka. Fl-istess ħin li nitħabad u nistinka, il-mulej iwedna l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Fl-istess ħin li sejħinna biex naħdmu u nirsistu l-mulej wedna li ju jaħdem fil-ħajja tagħna permezz tal-Ispirtu li hemm fina. Fl-istess ħin, pass wara pass, ġurnata b'ġurnata, m'intix ħadd inbidel f'skolb mill-lejl għan-nar, orajt, mhix ħataqta ċertu vizzju mill-lejl għan-nar, l-eċċezzjonijiet jgħidulek hekk, trid iż-żmien, hija mixja kontinwa tul ħajtek, ġurnata b'ġurnata, u għaldaqstant eżerċita s-sabar. Mhux wara ftit innervja naqra, le, eżerċita s-sabar. U qis li ma taqtaq qalbek. Qatt taqtaq qalbek, konfidenti minn din l-istess ħaġa. Naqraw fil-Filippin 1:6. Konfidenti għalhekk ma naqtawx qalbna, konfidenti minn din l-istess ħaġa li dak li beda x-xogħol tajjeb fik għad itemmu sal-jum ta' Kristu Ġesu. Ma naqtax qalbi. Alla beda jaħdem fija, jien ħanaħdem, ħankompli naħdem, u ħajkompli jaħdem, u ħajtemmu, ħajtemmu xogħlu. Issa dak li kapaċi jagħmel eċċessivament iżjed minn kull ma nissupplikaw jew naħsbu, skont is-seta li topera fina, lilu tkun il-glorja fil-Knisja u fi Kristu Ġesu matul il-ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem ta' dejjem. Amen.